Raġel Olandiż inżamm arrestat wara ħidma mill-iskwadra ta' kontra droga f'operazzjoni li kienet koordinata f'Taslima. Xafiero Landfeld qed ikun akkużat illi ftiem biex jimporta u jitraffika droga li pjana l-beħ ta' kokaina u li fil-pussess tiegħu kellu l-imsemmija droga. L-Olandiż ta' 23 sena li qed jgħid li huwa qiegħed kien arrestat is-Sibt f'lukanda f'Taslima bid-difiża ma tagħmel l-ebda talba l-ħelsien mill-arrest. Meta tnejn filgħodu tressel qorti l-Maġistrat Doreen Clark ordnat friża fuq l-assi tal-akkużat, inkluż assi mobbli illi l-Olandiż għandu barra minn Malta. Il-qorti fil-fatt tat ordni biex isir inventarju dettaljat tal-assi kollha li għandu. Landfeld iżda se jkollu permess juża ammont ta' flus għall-għajxin tiegħu ta' kuljum. Huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. L-Ispettur Markent Nimerċieqa mexxa l-prosekuzzjoni tal-każ filwaqt illi l-avukat tal-għajnuna legali Leontin Kallejja deret għall-Olandiż.